Propju fil-Jum Dinji ta' Tfal ġi prezentat għafas ta' politika tfal li sejkum mifrux bejn l-2024 u l-2030. Għafas li l-antija u li jati futura ħjar għal-benesseri ta' tfal għat-tisħiet għal-parteċipazzjoni taħħom fi' soċieta u sabiex kollom ambjent ħjar peress li din il-polizi għen tifak anke kif l-importanza li tfak li kollom ambjent bjent net news taqsa l-ministru drittijiet ta' Michael Fanson jekk juħos li għvren għet jammel laqwa fors possibli sa biex pajizna jkollu spazi hodor. Aktar u aktar warra li flaħan ġimat rajna diversi kazijiet fej l-ambjent ma il-priorita. Birkans li ktar reċenti jkun li sfreġu ta' s il illi seħf fil-mosta. Wahda min miri principali, a min wedi aktar għazzi Skull li dikija xaħġa li setajn biex kollu l-ambjent faltana kollu l-ambjent taħjar. Pagġna 82 tal-manifest elettorali laburista kienet t-tkellem dwar ambjent tal-kualità ħjar. bil weda 305 fl-istess manifest kun li jitħawlu mal-100.000 siġra. Anke, fl-ħar rajna preċizament l-oppost il-erda ta' diversi siġar fil-lokalitajiet Maltin inkluz fil-mosta. Fejn, id tal Laburista u tal kienet teqret il-siġar li biskienu s-sebku l-pjazza iżaw kon li jantu nifz f urbana. al ironikament il-ministru għadu jemmen l-gver għet janti kwen li tanta li l familji Kieku ma izduġ daw kizza għazak kieku daw in erdu kompletament? Naseb il-li diġa rispondajt bizzajet il-li l-ambjenta t-falu għa holistiku għet jantu għom kwen li tanta ħajja hija. Grazie a tutti. Ci dia ironicamente, ci Intant f'konferenza li saret it tinejn fil-ħodu, ġimnedi għafas ta' politika bil wied ta' ħajja ħjar f'pajizna għafas li jifoka b'mod speċjali f'u u l-futur tagħhom. Dan għafas <noises> jgħat importanza l-esperienzi pozittivi fit-tfulija li juma meqjusa kruċjali għat għattalim li mġiba u l-istil tal-ħajja futura ta' persuna. Dan għafas se jopera taħt erba prinċipji ewlenin. Jenfasizza l-importanza li jġumħarza drittijiet tat-tfal u jpoġġi l-ħjar interess tfal fuq u dimnet ta nazzjonijiet kollha. il policy hija maħsuba wkoll biex tippromwovi opportunitajiet indaqs blan li tagħti kwalità olja f'diversi joqsma bħala punt soċjali l-edukazzjoni u l-kura tas-saħħa.